Il-Prim Ministru Robert Abela qed iħalli l-bib imbexxa għar-ritorn tal-eks-deputat mexxej u eks-Ministru Laburista Chris Cardona. Dan kif inevitabilment il-ġurnalisti it-tnejn wara nofsinhar saqsow lil Robert Abela jekk jaċċettax lura Babela la jgħid iva u inqas le kif insista illi ma jridx jispekula. Chris Cardona ma għamel ebda talba fl-istrutturi tal-partit biex jidħol lura fil-ħajja pubblika, jiġifieri dak li qed issaqsini dwaru jibqa' spekulazzjoni kompletament u ma nħobbx nitkellem dwar l-ispekulazzjoni. Net News taqsih domanda li sempliċement tirrekjedi risposta faċli ta' iva jew le, jekk jeskludix li Chris Cardona jirritornax fix-xena politika mal-Partit tal-Labor illi tiegħu għadu membru bil-mexxej Laburista jibqa' iħalli l-bib imbexxa għal Cardona. Jiena weġibt il-kollega tiegħek b'mod ċar illi dik id-domanda nindirizza meta jkun hemm talba. Sallum il-ġurnata minn mebda talba fl-istrutturi tal-Partit Laburista biex il-persuna biex Dr. Chris Cardona jidħol lura biex jipparteċipa fil-ħajja pubblika fisem il-Partit Laburista. Intix qed tiskludi ġifieri. Qed l-antiċipa rapportaġġ ta' miżinterpretazzjoni kif tħobbu tagħmlu s-soltu kif kellkom headline. Ma tista' tgħidli iva jew le? Ma ngħidlekx iva jew le dwar xi ħaġa li qiegħda fl-arja. Apparti minn hekk, Robert Abela tax jifhem illi għandu relazzjoni tajba ma' Chris Cardona u li ħadtu xejn mhu se jidħol fil-ħes bejniethom. Fl-aħħar ġimgħat il-Prim Ministru għażel li ħejji triq sabiex idur mill-kelma tiegħu u jerġa' jiftaħ idea beraħ biex jilqa' lura lil Rosjen Kutajjar seħbitu fuq id-distrett illi minkejja li kienet irreżenjat mill-Grupp Parlamentari Laburista lura f'April xorta waħda xi ftit jowis fil-Parlament baqgħet tappoġġa lil-Labor tant illi ma nbidel xejn għax baqgħet tpoġġi mad-deputati Laburisti isa waħda minnhom. Barra minn hekk Abela fetaħ il-bib biex jilqa' lura lill-eks-Ministru Justin Caruana u meskludix ir-ritorn fix-xena politika tal-predeċessur tiegħu Joseph Muscat. U issa Abela qed isiba bitqila wkoll jikkummenta dwar Chris Cardona l-istess Cardona li ftit tal-jiem ilu kien intervistat mill-messaġġier ewlieni tal-Labor Manuel Kuxkiri fuq l-istazzjon Smash. Intant, il-ġurnalisti saqsow lil Robert Abela jekk bdewx id-diskussjonijiet mal-kap tal-Oppożizzjoni Bernard Grech rigward is-suċċessur ta' George Vella bħala President ta' Malta, Abela anke hawn iħossu skomdu jikkummenta. Il-konfidenzjalità tirreferi mhux biss għall-ismijiet isem jew ismijiet li nkunu qegħdin nitħattu dwarhom imma anke l-andament tal-proċeduri. Konvint li ma' Dr. Grech nista' npoġġi bil-qiegħda u jekk jintwera b'on sens miż-żewġ naħat u naturalment ukoll irid jiġifieri vera għandek l-entrenchment tal-żewġ terzi imma mbagħad ukoll dik ir-riforma kostituzzjonali trid tirrispetta l-prinċipju daqstant ieħor importanti tad-demokrazija fil-pajjiż. Francesco Catania, Net News.